Wara xogħol ta' rinnovar estensiv fis-sala St. Francis II fir-Residenza San Vincenz de Paul, reġgħet fetħet il-bibien tagħha l-kretin resident anzjan irġiel u nisa f'ambjent kompletament modernizzat u adattat għal ħtiġijiet tagħhom. Il-ftuħ mill-ġdid tas-sala ġie f'mument fejn għaddej xogħol ukoll fuq is-sala St. Francis I li mistennija titlesta fil-ġimgħat li ġejjin. L-għanu li ż-żewġ swali joffru ambjent ta' kwalità għolja, sigurtà u kumdità li jpoġġu fiċ-ċentru l-benesseri tal-anzjani. Matul żjara uffiċjali fis-sala rinnovata s-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Melkin Pola Ġusgalja flimkien mal-Kap Eżekuttiv ta' San Vincenz de Paul Jorgen Sunes iltaqgħu mar-residenti u rringrazzjaw lit-tim kollu għall-ħidma tagħhom biex jinħolqu spazji ta' kura u akkomodazzjoni li jirriflettu mudell modernu rispettabli ta' għajxin. U koll anke għandek il-ħaddiema n-nurses it-tobba l-qajt magħhom ukoll illum u kollha kuntenti li qegħdin f'ambjent sabiħ u ġdid. Dak li rridu naraw aħna. Irridu naraw ukoll mhux biss residenti kontenti u f'ambjent komdu minka ħaddiema li qegħdin jaħdmu hawnhekk minn qalbhom u komdi. Ukoll ħadd gost ukoll naraw ammont ta' ħaddiema żgħir. Dak ifisser li f'dan is-settur tal-anzjanità għandna potenzjal kbir u ħankomplu naħdmu nissapportjaw sabiex dejjem naraw li jkollna l-ogħla livell possibbli. Ir-rinnovar taż-żewġ swali qed isir b'investiment ta' 1.6 miljun euro u jinkludi titjib infrastrutturali sinifikanti bħalma huma kmamar akbar b'aktar dawl naturali, kamra tal-banju privata għal kull resident, sistemi ġodda ta' arja kkundizzjonata u ventilazzjoni, servizzi mtejba tal-ilma u dranaġġ, impjant ta' ossiġnu mediku f'kull kamra u spazji komuni moderni u aċċessibbli. Dwar it-tisbieħ tkellmu wkoll numru ta' anzjani residenti li esprimew is-sodisfazzjon kbir tagħhom. Darek. Mux jisu, darek. ħafna. M'għandix minn xinger grozgux. Għandkom kollox modern, issa? Modern u nadif. ħafna sabi. Patrum ġodda. Juħab fejn feqda jina għandi l-kamra kbira. Ġifiri. U l-istaff? L-istaff għangur żgur. L-istaff ħobbuna ħafna. Ġifiri. U l-oħrajn il-carers u n-nurses dak ħuti.